Is-sitwazzjoni fil-Libja u l-immigrazzjoni ddominaw laqgħa li saret bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u s-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda Antonio Guterres. L-għada l-indirizza l-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda, il-Prim Ministru Malti kellu diskussjonijiet fit-tul ma' Guterres u spjega li l-prijorità assoluta għall-Gvern Malti hi li l-Libja u pajjiż viċin Malta u jolqod direttament lil gżieritna. Joseph Muscat riafferma l-appoġġ lill istatati Malta biex il-komunità internazzjonali tajn lil-Libja biex ta' bilħaq tqum fuq saqajja. Spjega li Malta lesta tibqa' toffri l-għajnuna tagħha bħala wieħed mill-iktar pajjiżi Ewropej li jista' jifhem lill-Libjani. Min-naħa tiegħu Antonio Guterres tenna l-impenn tal-Ġnus Magħquda biex b'determinazzjoni sħiħa tindirizza l-konflitti li hemm fil-Libja. Sa dan it-tant l-immigrazzjoni wkoll anqlet ħafna diskussjonijiet bejn il-Gvern Malti u l-Ġnus Magħquda. Il-Prim Ministru semma li tkun osservata żieda drastika fl-immigranti ekonomiċi iktar milli fir-refuġjati. Dan il-fenomenu jagħmel l-isfida tal-immigrazzjoni iktar kruċjali saħaq Muscat bis-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda sostna li l-Organizzazzjoni Internazzjonali li jmexxi qed timbotta l quddiem il-patt dwar l-immigrazzjoni li jkun jinkludi fih il-komponenti kollha ta' din l-isfida. Sa dan it-tant fil-laqgħa żewġ naħat tkellmu wkoll dwar il-governanza tal-Ibħra. Bil-Prim Ministru Malti Joseph Muscat isemmi l-konferenza dwar il-governanza tal-Ibħra li se tkun organizzata f'Malta fil-ġimgħat li ġejjin. F'dan il-kuntest huwa qal li se jkunu indirizzati temi differenti fosthom it-tniġġis fil-baħar.